One News jista' jiżvel l-ittra li ntbagħtet fl-aħħar ħin l-it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista minn nies tal-fazzjoni Busuttil li qegħdin jilmentaw li l-vot li se jittieħed fil-Kunsill Ġenerali straordinarju fl-aħħar sib tax-xahar dwar Adrian Delia mhux se jkun ġust. L-ittra ntbagħtet fost oħrajn mill-eks kandidat tal-Partit Nazzjonalista Ivan Bartolo u l-eks President tal-Eżekuttiv Markant Nisammut, it-tnejn membri tal-Eżekuttiv. L-istess nies li ġimagħtejn ilu ppreżentaw petizzjoni b'200 firma ta' kunsilliera jitolbu vot fit-tmexxija ta' Adrian Delia. Fl-ittra allegaw li l-mistoqsija li se jintalbu jivvutaw dwar għall-kunsillieri inbidlet kompletament minn dik li saret fit-talba oriġinali li sejħet biex Delia bħala kap jassumi responsabbiltà politika tar-riżultati tal-elezzjonijiet ta' Mejju li għaddew jirreżenja. Huwa inaċċettabbli li l-Kumitat Eżekuttiv jiġi żgwidat b'dan il-mod u dan kollu jkompli jsaħħaħ u jikkonferma tħassib tagħna dwar kif il-Partit Nazzjonalista qed jitmexxa, qalu nies mill-fazzjoni ta' Busuttil. Fl-istess ittra qalu li huwa inkwetanti li s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista L-Pn qiegħed jinsisti li kull forma ta' komunikazzjoni mal-kunsilliera trid issir biss mill-Kummissjoni Elettorali jew mill-Partit. Żiedu li l-lista tal-kunsilliera li se jivvutaw se tkun friżata mid-data li Delia sejjaħ il-Kunsill Ġenerali u mhux mid-data li tresqet il-petizzjoni. F'bota ċara lejn Jean-Pierre De Bono allegaw li f'dan il-perjodu n-nies ta' Delia jagħmlu manuvri interni b'istruzzjonijiet lill-kumitati biex jinbidlu n-nies li ser ikollhom dritt tal-vot. Għal dawn ir-raġunijiet huwa ċar li dan il-vot mhux ser ikun ġust kif kien mistenni u mhux ibbażat fuq il-weddiet ta' trasparenza u onestà. Dan kollu huwa inaċċettabbli jmur kontra l-prinċipji fundamentali li suppost iħaddan il-Partit Nazzjonalista, qalu Bartolo u Sammut. Waqt li talbu li tittieħed azzjoni jsejħu laqgħa tal-Eżekuttiv b'urġenza dwar dawn id-diverġenzi sabiex fi kliemhom ma jkomplix jintelef iżjed ħin biex verament naraw il-partit li huwa ta' kulħadd u mhux biss ta' erba' min-nies jimxi l quddiem mod ġenwin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.